F'jumejn wara li l-Gvern tilef il-maġġoranza parlamentari u salva biss bil-vot tal-Speaker, il-Prim Ministru Lawrence Ghanzi kien milquh b'ewforija minn ġemgħa ta' partitari quddiem il-każin nazzjonalista ta' Ħalqormi. Fil-bidu tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru irringrazzja lill-partitari nazzjonalisti għall-entużjażmu tagħhom. Dan il-preżenza tagħkom dal-għodu tal-entużjażmu bħala messaġġ biex nagħmlu kuraġġ biex ma nagħtawx qalbna. Lawrence Ghanzi qal li l-Gvern tiegħu jaħseb minn filgħodu sa filgħaxija fil-ħaddiema u għalhekk jistgħu jserħu rashom. Il-kap nazzjonalista attakka lil Joseph Muscat u kull darba li għamilha intlaqa' bajat ta' Ghanzi Ghanzi. Lawrence Ghanzi faħħar lil Mario De Marco u Chris Sajda l-ħidma tagħhom f'Kastilja, iżda naqas milli jsemmi lil Franco De Bono li huwa assistent parlamentari fl-uffiċċju tiegħu wkoll. Min-naħa tagħhom Mario De Marco u Chris Sajd kellmu dwar is-suċċessi li fi kliemuhom qed jikseb pajjiżna fit-turiżmu u l-protezzjoni tal-konsumatur. Qalu li dawn ir-riżultati waslu grazzi għal Ghanzi. Mela, illum ġiet biex noqogħdu nitkessu daqsxejn, Prim Ministru. Lawrence Ghanzi qal li qed jiktbulu ħafna nies biex jgħidulu grazzi tas-servizz tajjeb li qed jingħata fil-Mater Day. Kemm għandkom sptar illi jagħti servizz ta' saħħa tajjeb. Naturalment, tantu tajjeb illi kulħadd irid imur f'dal-isptar. Intant, fl-laqgħa ta' sija Lawrence Ghanzi ma semmix darba lill-Ministru Austin Gatt. Għal mistoqsijiet ta' One News, il-Prim Ministru qal illi din mhijiex kwistjoni għaliex Austin Gatt għandu l-fiduċja ta' kulħadd. Kontent li avolja li ma kienx hemm mhux kwistjoni kollha li votaw. Il-Ministru Gatt għandu l-fiduċja tagħna lkoll.